Għat-tieni sena konsekuttiva l-Iskola tal-Junior College flimkien mal-Università ta' Malta qed torganizza konferenza multidixxiplinarja bit-tema Breaking Barriers. Waqt din il-konferenza qed jiġu diskussi diversi suġġetti bil-għan li jitneħħu l-ostakli li ċaħduna milli nilħu l-potenzjal tagħna f'diversi oqsma. Wieħed mill-koordinaturi tal-konferenza Dr. Karl Kirkop spjega kif preżenti hemm numru ta' professuri lokali kif ukoll internazzjonali fosthom mill-Italja u l-Amerika, kif ukoll li għalih qed jattendu aktar minn 100 parteċipant. Il-konferenza toffri pjattaforma lill-istaff tal-Junior College biex l-ewwel nett jaqsam kolleġjalità sħiħa r-riċerka li jkun qed isir u wkoll li l-studjużi tal-Junior College, il-lecturers ikun jistgħu jaqsmu din il-riċerka kollha li tkun qed issir mal-komunità akademika internazzjonali. Il-prinċipal tal-Junior College kompla jispjega kif l-għan aħħari huwa li tinħoloq pjattaforma akademika biex tinqasam ir-riċerka li qed isir, kif ukoll biex ikun hemm outreach tal-kulleġġ ma' dawk internazzjonali. Dan hekk kif dak li jsir fil-konferenza jiġi ppubblikat online. Il-kulleġġ huwa iktar assoċjat mat-tagħlim tal-istudenti, mal-preparazzjoni tal-istudenti għal korsijiet tal-università. Però l-kulleġġ tagħna għandu ħafna potenzjal x'joffri huwa leader fil-field u għalhekk inħoss li għandna wkoll naħsbu fl-aspett akademiku anki biex l-istaff ikompli jikber u jimprovja fit-tagħlim u fir-riċerka tiegħu. Intant il-konferenza tissir fuq medda ta' 4 ijiem u fl-istess waqt għaddejja wirja tal-fotografija fuq l-istess tema.